L-Għodwa Tajba, illum 2 ta' April, il-ġimgħa l-kbira, se nibdew dan il-jum bit-talb tal-Uffiċċju tal-Qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum. Nistedinkom tingħaqdu magħna f'dan il-mument ta' talb immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna. Mulej jiftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Għax Alla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-qċaċet tal-għoljiet, tiegħu l-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Ejjew nqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jien qed qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu binalla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Infaħru bleħen wieħed u nsebħu rebħa kbira li ġab il-feddej tagħna bis-sagrifiċċju tiegħu u li s-salib inweġħu standard hekk mimli glorja. Kif l-ewwel bniedem tqarraq u daq il-mewt mill-frotta li kiel biħsara tiegħu, il-ħnina ta' min ħalqu wetitu dik is-sija fejqan mill-istess għoda. Fil-pjan tas-salvazzjoni hekk kien meħtieġ għalina biex l-erf ta' Alla jeleb ħżunit il-qarriq tagħna u l-għodda stess tal-għadu jagħtiha lilna bduwa. Kif waslitinna l-milja ta' żminijiet skont kelmtu, bagħat il-Missier lill-Ibnu ħallieq tad-dinja kollha li tnissel f'ġuf tom verġni u twieled bniedem bħalna. Magħluqa 30 sena ta' ħajtu bħala bniedem
min rajħ il-feddej tagħna fidrieħ il-mewt ingħata. Ħaruf bla dnub sar vittma fuq is-salib għall-ħtija. Tingħata dejjem glorja kif lill-Missier u l-Iben, hekk lill-Ispiritu Santu, it-Trinità Qaddisa, lill-grazzja tagħha fditna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Is-slaten tal-art għamu u l-gbarat ftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. U l-gbarat jiftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Dak li hu fis-smewiet jitħaq bihom, il-mulej biċ-ċajt jieħodhom. Imbagħad ikellimhom bil-għerra, bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion l-għolja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digriet tal-mulej u qalli ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik bwirtek u truf l-art bi priża tiegħek. Virga tal-ħadid inti tkissirhom, bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. U issa slaten ifmu sewwa, twidbu intom li taħkmu l-art. Aqdu lill-mulej bil-biża' u bir-roda riġlej ħbusu. Li ma jadabx u intom tinqerdu, għax malajr tixel il-qilla tiegħu. Ħin jadaw kollha li jistkennu fik. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Is-slaten tal-art għamu u l-gbarat ftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħwejġi jaqsmu bejniethom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Alla tiegħi għaliex tlaqtni, għajt il-bot u ma salvajtnix, ma tajtx widen għall-ajjat tiegħi. Alla tiegħi najjat binar u ma tweġibx, najjat bil-lejl u ma nsibx mistrieħ. Imma inti tagħmmar fis-santwarju u lilek ifaħħar Iżrael. Fik ittamaw mis-sirijietna, fik ittamaw u inti ħlistom. Lejk għajtu u inti ħlistom, fik ittamaw u ma tfixklux. Jien dudu tal-art u mhux bniedem, żeblieħ tan-nies, tkasbir tal-poplu. Daw kollha li jarawni jitku bija, jajbuni, jaħarku rashom u jgħidu: Fidejn il-mulej intelaq, ħajja ħilsu u, ħaj salvaħ u labieħ jitaxxaq. Imma inti minn ġu fommi il-qajtni, fiħdan ommi fis-sot etni. Fuqek eduni sa minn twelidi, inti Alla tiegħi sa minn ġu fommi. La titbieċ minni għax qrib u t-taħbit u ma unħatt biex jgħinni. Ata gniedes daru miegħi, barrin qawwija ta' Basan għal-quni. Ħalqhom miftuħ għal fuqi, bħal il-jum li jaħtaf u jgħajjat. Ninsab bħall-ilma msawwab, għandi għadmi maqluħ kollu. Qalbi bħal xema
iddub ġewwa fija. ħalqi niexef bħal xaqufa, il-sieni mwaħħal maħniki, ninsab mitfuħ fuq trap il-mewt. Abda klieb daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni. Taqbuli idejja u riġlejja, nista not tadmi kollu. Bajnejhom fuqi iħarsu lejja, ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtow ix-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej, la titbejjiċ minni, qawwa tiegħi fittexejni. Eħlisli mis-sejf lil ħajti u mill-klieb lil ħajti l-għażiża. Minħal lil-jun salvani, min qarni l-gniedes li msejken. Inxandar ismek lil ħuti, infaħrek f'nofs il-ġema. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtow ix-xorti għall-libsa tiegħi. Jaħruni dawk li jfittxuli ħajti. Mulej, la tċaffarnix fil-korla tiegħek, la twiddibnix fis-saħna tiegħek. Għax il-vleġeġ daħlu fija u idek tafas fuqi. Xejn mhux sħiħ f'ġismi minħabba l-għadab tiegħek, m'hemmx saħħa f'għadmi minħabba ħtijieti. Għax dnubieti telgħu il-fuq minn rasi, bħal toqol kbira lija jafsu fuqi. Irejħu u jdennu il-ġrieħi tiegħi, ħtija tal-bluwa tiegħi. Ninsab milwi u mifni għall-aħħar, il-jum kollu naddieħ fi dwejjaq. Għax qabadni ħruq f'ġembejja u xejn sħiħ ma għandi f'ġismi. Mifni nħossni u mfarrak għal kollox, najjat minħabba tferfir ta' qalbi. Sidi quddiemek ix-xewqa kollha tiegħi, it-tnejn tiegħi mhux moħbi minnek. Qalbi tħabbat, saħħti ħallitni, id-dawl ta' għajnejja wkoll naqasni. Bibi u sħabi mill-mar tiegħi jitgerxu, rabati jżommu il-bot minni. Xibka ħejjew li dawk li jonżbuli ħajti, iqassu fuqi dawk li jixtiequli d-deni, il-ħin kollu l-qerq inassu. Imma jien bħal trux li ma nismax, bħal imbikkem li ma jiftaħx ħalqu. Namila ta' wieħed li ma jismax, bħal wieħed li xejn ma għandu xi jgħid. Għax fik mulej jien nittama, int li twieġeb sit u Alla tiegħi. Jienet ma jifirħux minħabba fija, ma jiftaħrux fuqi jekk riġli jotor. Għax jien wasalt biex naqa' u dbatijieti dejjem quddiem għajnejja. Ħtijieti jien nistqarrom, nitħasseb fuq id-dnub tiegħi. Qawwew dawk li għal xejn b'xejn huma kontrija, żdiedu dawk li għal xejn joboduni. Dawk li jrodduli għal ġid id-deni, dawk li jiqfuli għax nimxi sewwa. La tħallinix mulej, Alla tiegħi titbieħx minni. Fittex għatini l-għajnuna, Sidi is-salvazzjoni tiegħi. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen.
jaħruni dawk li jfittxuli ħajti. Għamu kontrija xhieda qarrieqa, fi ħżuniethom ħarġu ta' giddieba. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie u daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma b'idejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba l dejjem fis-santwarju, mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess, u b'hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġġiela mraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm iktar id-demm ta' Kristu li bl-ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla jista' jnaddaf fil-kuxjenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqdu lill-Alla ħaj. U għalhekk hu medjatur ta' patt ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu wedhom. Fejn ikun hemm testament, ikun jeħtieġ li tixxandar il-mewt ta' min għamlu. Għax testament jibda jgħod wara l-mewt u ebda saħħa ma jkollu sakemm dak li jagħmlu jibqa' ħaj. Kien għalhekk li janqas l-ewwel patt ma twettaq mingħajr demm. Għax Mosè wara li nieda lill-poplu il-kmandamenti kollha kif titlob il-liġi, ħadd demm tal-oġġiela u tal-mos flimkien mal-ilma u bis-suf aħmar u l-frijej tal-issopu rax l-istess ktieb u l-poplu kollu qal: dan hu d-demm tal-patt li Alla ordinalkom. Hekk ukoll rax bid-demm it-tabernaklu u t-tagħmir kollu tal-kult. Ta' bilħaq, skont il-liġi, tista' tgħid kollox jissaffa bid-demm. U bla tixrid ta' demm ma hemmx maħfra. Jekk mela kien meħtieġ li xbijat tal-ħwejjeġ tas-sema jissaffew b'dan il-mod, dawn l-istess ħwejjeġ tas-sema kellhom jissaffew b'sagrifiċċju aqwa. Għax Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul b'idejn il-bnedmin li hu biss xbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk, kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Imma issa der darba għal dejjem, meta waslet il-milja ta' żminijiet, biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss, u wara dan isir il-ġudizzju. Hekk ukoll Kristu, wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet ta' kulħadd, għad jerġa' jidher darba oħra, mhux biex ineħħi d-dnubiet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. ħaduh bħal ħaruf għal-qatla, ħaqruh u għatalihom bla ma biss fetaħ fommu.
kien moti għal-mewt. poplu tiegħu. U offra ruħu għal-mewt u kien madut mal-midinbin. Biex jagħti l-ħajja lill-poplu tiegħu. Arrim il-katekezi tal-Isqof San Ġwan Griżostmu. Trid taf x'qawwa għandu d-dem ta' Kristu. Immorru lura bil-ħsieb tagħna fuq id-dem l-ieħor moti b'eżempju tiegħu. Niftakru f'dak li fl-imoddi kien ġbija tiegħu u naraw xi tgħid l-Iskrittura ta' żmien ta' qabel. Oqtlu ħaruf ta' sena qal Mosè u rosxu d-dem tiegħu fuq il-bibien. X'inti tgħid, Mosè? Huwa d-dem il-bejjem jista' jeħles lill-bniedem f'ruħu. Jeħilsu ħafna qal, mhux għax hu dem, imma għax bih jingħata eżempju ta' dem il-mulej. Għalhekk issa għadu iżjed u iżjed jaħrab x'injil maħmux id-dem ta' ġbija imraxxax fuq il-blata tal-bibien. Iżda d-dem tal-ħaruf veru ta' Alla iħammar fuq xuftejn il-fidili, id-dem li jikkonsagra il-blatit tat-Tempju ta' Kristu. Trid tara x'qawwa oħra għandu dan id-dem? Nixtieqek tara minn fejn ħareġ l-ewwel, minn liema għajn innixxa. Dan id-dem ġiena l-ewwel nett mill-istess salib. Il-bidu tiegħu kien ġenb il-mulej. Meta Ġesu miet kif kien għadu mdendel mas-salib, resaq soldat fetaħlu ġenbu b'daqqa ta' lanza u minnu fih ħareġ ilma u dem. Wieħed ġbija tal-mamudija, l-ieħor sinjal tal-misteru. Is-soldat fetaħlu ġenbu u der il-ħajt tat-Tempju Qaddis u jien sibt teżor għażiż u niftaħar li ksibt għana li ma bħalu. Hekk sar minn dan il-ħaruf. Il-Lut qatlu l-ħaruf u jien ksibt il-frott ta' dan is-sagrifiċċju. Dem u ilma mill-ġenb. Int li qiegħed tismani ma rridekx tibqa' għaddej ħafif bla ma tieqaf taħseb fuq il-ħwejjeġ li hemm moħbija f'misteru kbir. Baqa' li ngħidlek kliem ta' tifsira mistika u waħdanija. Għedlek li dak l-ilma u d-dem huma sinjal tal-mamudija u tal-misteri. Għax tassew bihom twaqfet il-Knisja. Bil-ħasir ta' tnissil ġdid u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Jiġifieri bil-mamudija u l-misteri li qishom ħarġu minn ġenb il-mulej. Iva, Kristu bena l-Knisja minn ġenbu, kif minn ġenb Adam issawret Eva martu. Kien għalhekk li Pawlu wkoll xehet u qal, aħna minn ġismu u minn għadmu, rid jgħid minn ġenbu. Għax bħalma Alla ried li l-mara tissawwar minn ġenb l-ewwel raġel. Hekk ukoll Kristu ħareġ ilma u dem minn ġenbu għalina, għat-tiġdid tal-Knisja. U kif Alla fetaħ il-ġenb ta' Adam mitluf fin-nasa tiegħu, bl-istess mod wara l-mewt ta' ibnu tana l-ilma u d-dem. Araw kif Kristu għaqqat miegħu l-arusa tiegħu. Araw bliema ikel jitmana. Bl-istess ikel nitwildu u nieħdu l-għajxin tagħna. Għax kif l-omm taħt il-qawwa tal-ġibda naturali tfittex tajjex lil-bina bil-ħalib u d-dem tagħha, hekk ukoll Kristu bid-dem tiegħu jgħajjex lil dawk li jagħtihom it-tnissil ġdid.
kontu mifdija mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma il-fidda jew id-deheb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu bħal ħaruf bla ħtija. Permezz tiegħu aħna lkoll għandna fis-Spiritu wieħed id-dħul għal-għand il-missier. Id-demm ta' Ġesu Kristu bin Alla inaddafna minn kull dnub. Permezz tiegħu aħna lkoll għandna fis-Spiritu wieħed id-dħul għal-għand il-missier. Nitolbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek li għalija Ġesu Kristu ma stmerx jagħti ruħu f'idejn il-ħżiena u jsofri d-batija ħarxa tas-salib. U li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sewħal sawtuh bil-qasba, nifduh bl-imsiemer blanza, mill-ġisem safi ħareġ u gelgel demmu kollu. U flima xmara nħasslu, is-sema, l-art u l-kwiken. Salib sinjal ta' mħabba, intlaqwa fost is-siġar, mem xoħra tixbaħ lilek, fil-frott, fil-wart u l-werqa. Msiemer owda ħelwa, xpis ħelu fajtu fuqkom. O siġra kbira u għolja, il-frijej tiegħek baxxi, u rattab lebusija li tagħtek in-natura, kun sodda radba u xierqa għal-ġisem tar-Re tagħna. Int biss kon dik li stħaqlek il-prezz tal-fidwa tnewwel u tħejji port għal-bniedem biex fih mill-arqa jsalva, maħsul fid-demm imqaddes li taħ il-ħaruf talla. Tingħata dejjem glorja kif lill-missier u l-Iben, hekk lill-Ispiritu Santu, it-Trinità qaddisa, lill-grazzja tagħha fdietna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Alla anqas lill-Ibnu stess ma ħelisa imma taħ għalina il-kol. Ikollok ħina minn Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt, u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Hekk jien naraf is-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara jiena sawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar missilġ nibjat. Għamel li nisma l-ferħu lena biex għadmi li jinstħaqt jitenna. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar żuniti kollha. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nagħllem triqatek u l-ħatijin lejk jerġgħu lura. Eħlisni mill-pina tal-mewt o Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u l-sini faħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju,
nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla, u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobiena ma twarrabix o Alla. Għamel il-ġid lil Sion fit-tjubitek, erġa' ibni l-ħitan ta' Ġerusalem. Imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Imbagħad joffrulek oġġiela fuq l-altar tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Alla anqas lill-Ibnu stess ma' ħelisa, imma taħ għalina il-koll. Ġesu Kristu ħabna u ħalna minn dnubitu bis-saħħa ta' demmu. Mulej waslet f'widnejja il-fama tiegħek, mill-emil tiegħek jiena bżajt mulej. Sa ftit snin oħra ġeddu, sa ftit snin oħra għarfu, fil-korla ġib quddiem għajnejk il-ħniena. Alla ġej minn Teman, mill-muntanja Faran ġej il-Qaddis. Sebħu jiksi smewiet, foħritu tiksi l-art. Dijietu isa dawl, min idu ileħħu ir-raġġi, hemmhekk tinsab moħbija il-qawwa tiegħu. Inti ħriġt biex issalva l-poplu tiegħek, issalva l-midluk tiegħek. Għaddejt biżwiemel tiegħek fuq il-baħar, fuq it-tqallieħ tal-ilmijiet kotrana. Jien smajt u ħassejt fija roda kbira. Għal dan il-ħoss xuftejja bdew jirtodu. Ħassejt għadmi jitmermer, il-passi tiegħi bdew jitredu taħti. Noqgħod bil-kwiet nistenna jum l-awġ li jagħti feċċ għal ġens li qed jisħaqna. Qari jibda mwar ma trotti t-tina u xejn ma jagħtu dwili. U l-frott tas-siġar taż-żebbuġ iqarraq. U r-raba xejn ma jibqa' jrotta l-ikel. U l-merħla tejb mill-mandra u bejjem ma jkunx hemm fl-istalel tagħhom. Imma jien xorta nifraħ fil-mulej. Nitenna falla is-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej Sidi huwa l-qawwa tiegħi. Riġlejja jagħmilhom li bħal ta' ċrief u jmexxi l-passi tiegħi fuq il-għoljiet. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu Kristu ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Naduraw mulej is-salib tiegħek, u nfaħru u nsebħu l-qawmien qaddis tiegħek għall-ħajja, għax salibek kien ta' għena għad-dinja kollha. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħar l-Alla tiegħek Sion. U jisaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirek ġewwa fik il-luliedek. U jqiegħed isliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qam ħixebbek. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Jibgħat is-silġ bħas-suf, ixerret b'ħarmiet il-ġlata. Jitfa' silġ bħal frak tal-ħobs u jaqat l-ilma bil-kesħa tiegħu. Isemma kelmtu u jinħalli s-silġ, jonfoħ ir-riħ tiegħu u jiġri l-ilma.
U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Naduraw mulej is-salib tiegħek, u nfaħru u nsebħu l-qawmien qaddis tiegħek għall-ħajja. Għax Salibek kien ta' għena għad-dinja kollha. Il-ktib tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-risq, jola, jintrefa u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna baqgħu mistaġba bih għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisa ta' bniedem, hekk qed jistaġbu ħafna minħabba fih. Qudiemu s-slaten jalqu ħalqhom, għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għamlu kidba u waħluha fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex jiżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi f'omm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Għamlu kidba u waħluha fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. Il-feddej tagħna għadda minn tbatija ħarxa, ħal-mewt u rid ikun mitfun biex hekk jasal għall-glorja tal-qawmien għall-ħajja. Nadurawh minn qalbna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu ħen għalina mulej. Mulej u mgħallem tagħna li minħabba fina obdejt sal-mewt. Għallimna nobdu u nagħmlu dejjem ir-rieda tal-Missier. Inti l-ħajja tagħna li bil-mewt tiegħek fuq is-salib ridt is-seta ta' dlamijiet u l-mewt. Seħibna fil-mewt tiegħek
biex miegħek ukoll inqumu għal ħajja glorjuża. Sultan tagħna li għalina ħallejt lil bniedem iżel bil-kuk u jitfowk taħt riġlejhom. Allimna nkunu umli bħalek għas-salvazzjoni tagħna. Inti s-saħħa tagħna li tajt ħajtek għall-aħwa eżiż tiegħek. Atina l-grazzja li nħobbu lil xulxin kif ħabbejtna int. Salvatur tagħna li ftaħt idejk fuq is-salib u ġbit lejk il-bnedmin kollha. Iġmalu li timxerda kollha ta' Alla fis-saltna tiegħek tas-salvazzjoni. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħares mulejn lejn din il-familja tiegħek li għalija Ġesu Kristu ma stmerx jagħti ruħu f'idejn il-ħżiena u jsofri id-batija ħarxa tas-salib. U li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej berikna, jħarisna minn kull deni u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Illum fit-3:30 ta' wara nofsinhar nistedinkom tingħaqdu magħna għall-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej mill-Katedral ta' San Pawl Mdina. Il-lejla fis-7 Monsinjur Arċisqof se jmexxi Via Crucis mis-seminarju f'Tal-Virtu. It-test ta' dan il-mument ta' talb u ta' talb ieħor ta' tridu tal-għid tistgħu issibuh online fuq il-website soter.knisja.mt. Nistedinkom inkomplu dan il-jum fi spirtu ta' ġabra, silenzju u talb fil-waqt li niftakru f'dak kollha li għaddejjin minn dbatija. Insellmilkom.